Diċembru fl-1905 li McElroy u McCartney illi ftwaqfu ġewwa Malta għal-Maltin illi kien nisser ftit mill-kobor tal-progress li kien sar f'pajjiżi oħra u li l-ardna għajla mess. Niżelutina fi żmien il-flotta għallif niftakar kulħadd jimbotta minn ġol barrakka bil-lif tkun mort fi ftit minuti tasal il-port. Kien ta' Diċembru illi ftwaqfu ġew